Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Union tal-Edukaturi Professjonali, il-UPE, ferħet lill-Ministru il-ġdid tal-Edukazzjoni Owen Bonnici, filwaqt li ringrazzjat lill-Ministru Evarist Bartolo għas-servizz tiegħu. B'Ministru ġdid għal dan il-qasam, il-UPE saħqet li dan iġib aspettattivi ġodda. Għalhekk il-Union tispera li Owen Bonnici jaħdem minn qalbu f'dan is-settur, settur li huwa tant għal qalb l-edukaturi ta' pajjiżna. Huma talbu laqgħa mal-Ministru Owen Bonnici sabiex mill-aktar fis jiġu indirizzati l-isfidi li qed jaffaċċja dan is-settur. Dan kif dawn l-aħħar snin rajna diversi problemi li jaffaċċja dan is-settur minħabba nuqqas ta' ippjanar serju min-naħa tal-Gvern, fosthom in-nuqqas ta' għalliema u l-wegħda li ma twettqitx ta' skola ġdida kull sena, b'konsegwenza li kellhom jintużaw containers bħala klassijiet. Dan apparti il-problema li għandna f'pajjiżna fir-rigward tal-ammont ta' studenti li tilqu mill-iskola kmieni, fejn fl-Ewropa għandna fost l-ogħla rata ta' early school leavers. Intant il-UPE qalet li għandu jkun żgurat li din il-union ma tkunx diskriminata għaliex finalment l-għana ħarri tagħha huwa li tħares l-interess tal-edukaturi ta' pajjiżna li jaħdmu qatih biex isawru lill-istudenti ta' pajjiżna.